F'dinja materjali fejn il-flus jamaw lil kulħadd, il-lob la rasan jista' jnissel problemi kbar għal dawk li spiċċaw mifnija minn dan il-vizzju. Fil-programm One News Breakfast, tfajla ta' 28 sena li xtaqet tibqa' anonima waslet messaġġ permezz tal-esperjenza tagħha. It-tfajla li hija omm ukoll spjegat kif il-vizzju tal-lob wassala tagħmel affarijiet li llum iddispjaċija bil-kbir li għamlithom. Kienu ħafna problemi li saħansitra kont nerfa' idejja fuq persuni għal-qalbi ħafna u li kienu ikunu hemm tajnuna kont noħodha kontra tagħhom. Kont nisboka f'dan bir-rabja li kienet taqbadni. Hija esperjenza bil-lar ma nixtieq il-ħadd jgħaddi minnha. Tisħaq li l-vizzju tal-lob ħolqilha problemi oħra u spiċċat vittma ta' vizzi oħra. Titjib tax-xorb, tħol id-dar inkisser. Kienu jeħlu ħafna affarijiet li badejt ħafna konsekwenzi fuqhom. Jiġifieri mittejt fuq 5,000 euro f'xahar. Mill-inqas. Fl-istess programm li xandret din it-telefonata tkellem ukoll Ashley Kumbo. Kumbo li jaħdem fil-qrib ma' nies vittmi tal-lob spjega li lil mis-somon kbar li wieħed joħlom li jirbaħ, il-problema ta' dawk li jilagħbu tkun ferm ikbar għax ma jkollhomx kontroll. Prattikament ma jagħmilx differenza għal jackpot fih innifsu li jkun, għax inti jekk tara l-jackpot kull ġimgħa dejjem huma pjuttost life changing. Li għandek hija li persuna li tkun diġà tilab, jekk diġà hemm problema tal-lob, il-possibilità li ħatilab iktar. Jekk diġà hemm problema, il-problema tista' tiżdied. Sa dan it-tant b'ton miksur iżda b'sens ta' sodisfazzjon li rnexxiela toħroġ mill-problema tal-lob, it-tfajla temmet it-telefonata b'messaġġ li jolqot fil-għamel ħaj lil dawk li għaddejjin minn din il-problema. Ma jibdewx laqas ċuċati żgħar għax miż-żgħir jiġi l-gwajr kbir imbagħad.